Uża ħajtu biex jara li l-ħadd ieħor jieħu gost bil-karnival u b'semu bħala reffieħ fil-festa ta' San Gejtanu għax b'saħħa u b'dedikazzjoni ma żamx għalih biss it-talenti lil mulej żejnu bihom. Kliem Dun Walter Kawki, l-arċipriet tal-Knisja tal-Ħamrun iddedikata lil San Gejtanu waqt iċ-ċelebrazzjoni ta' ħajjet John Paul Bonnet magħruf bħala iċ-ċipi ta' 45 sena mill-Ħamrun u tilef ħajtu traġikament wara laħa xokk elettriku f'maħżen tal-Karnival u kien qed jagħmel xi xogħol bitħejja l-Karnival tas-sajf li kellu jsir fit-tmiem il-ġimgħa li għadda iżda li mbagħad tħassar minħabba dan l-inċident. Quddiem għexieren ta' dilettanti tal-Karnival li għadhom sallum ix-xokjati b'dak li ġara, Dun Walter fisser lil John Paul bħala wieħed li minkejja l-kompetizzjoni kien ħabib ta' kulħadd għax kien ġenwin. L-arċipriet fakkar kif ġimagħtejn bissilu John Paul kienet jiċċelebra mal-Ħamruniżi raħal twelidu bħala reffieħ tal-vara ta' San Gejtanu għax matul ħajtu dejjem ra li jsegwi l-ħajja ta' dan il-qaddis. Iċ-ċelebrant kompla li John Paul kien ipaċ ftit iżda jaġixxi ħafna. Sellem lil qraba tiegħu għax kellu mħabba speċjali lejn il-familja tiegħu għax minkejja l-impenji tiegħu baqa' dejjem qrib tagħhom. Fil-waqt li appella lil dawk preżenti biex f'dan il-mument diffiċli jiskennu taħt il-mant tal-Madonna, fakkar fit-talim ta' Ġesu meta qalilna lil qamħa trid tmut biex tħalli l-frott. U bħalma Alla jaf jikteb dritt fuq il-linji mawġa tagħna, dan għandu jiswa ta' faraġ għal dawk li llum qed jibku lil John Paul għax iħossu l-firda minn miegħu fuq din l-art. Għall-aħħar tislima inaqdu flimkien għadda dilettanti tal-Karnival li bsa t-shirts skont il-kumpanija li jipparteċipaw fija kif ukoll Ħamruniżi li ħadmu miegħu bris il-festa tal-lokalità.